Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħuti l-eżis, l-lum qegħdin nofrodi l-Quddiesa għall-irwieħ tal-familji Rapa u Dorin Borġ. Biex nitħejju tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija, ejja issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tissalva l-bnedmin f'kull żmien, imissa jitferraħ lil poplu tiegħek kontra iżjed kbira ta' grazzi. Dawar il-għajnejn tiegħek ta' ħnina, lejn dan il-poplu li jien għażilt għalik, u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdid bil-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix bisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, araw, se nieħu lill-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom, u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ tiġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitniġsux aktar bl-allat folozz u l-ħwejjeġ moqżiża tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena nsaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma lkoll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-praċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom u jagħmru fl-art li jien kont tajt lill-qaddej tiegħi Ġakob. L-art li fija għamru mis-sirjietom jagħmru fija huma u wuliedhom u wulied uliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel patt magħhom tasliem, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettaqhom u nkattarhom u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-ammara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu.
Isimgħu ġnus kelmet il-mulej x'għandruha il-bogħod fil-Gżejjer, ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġibru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq il-għolja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ. Jiena nbiddel il-viestu tagħhom fena, nfarraġhom u nferraħhom wara il-hemm tagħhom. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li kien għamel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu is-Sinedri u qalu: "Sejrin nagħmlu għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jeqirdulna kemm it-Tempju u kemm il-ġens tagħna." Imma wieħed minnhom, Kajfa, li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom: "Intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall poplu u mhux jinqered il-ġens kollu." Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu. U mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerdin. Minn dakinhar il-quddiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddix aktar bid-dijer f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-dixxiepli tiegħu. Kien wasal lejl tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel lejl għar-riti tal-purifikazzjoni. Huma feċċew il-Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-Tempju: "X'intom taħsbu, tgħid jitla' għall-festa?" Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' episodju ieħor mill-ħajja ta' Ġesu fejn dan Ġesu qed jagħmel il-mirakli kienu saru jafu bih, il-fama tiegħu kienet inxterdet. Jekk niftakru li kien ilu 3 snin jgħallem fil-festi tal-Għid, probabbli kienu diġà ntaqgħu miegħu sentejn. L-ewwel darba semgħu forsi b'Ġesu, it-tieni darba semgħu aktar. U din it-tielet sena li fl-Għid kienu kun hemm ħafna nies miġmuqa qrib it-Tempju, ħafna għalliema jgħallmu. In-nies kienu qegħdin ifittxu l-Ġesu biex jisimgħuh. Mill-banda l-oħra kien hawn il-qassis il-kbir u n-nies ta' miegħu li ndunaw b'din is-sitwazzjoni. Kellhom ir-realtà qudiemhom dan il-profeta li qiegħed iħabbar, li qiegħed jiġbed in-nies warah, u mill-banda l-oħra billi dawn kienu l-istituzzjoni minnhom kien jiddependi ħafna, kienu huma nistgħu ngħidu li jirrelataw mal-gvern ta' żmienhom,
kienu huma li jridu jwieġbu f'isem il-poplu kemm għall-awtorità lokali kif ukoll għar-Rumana, nistgħu ngħidu l-komunità internazzjonali ta' żmienhom, u ġew taħt pressjoni li ġralhom li huma ppruvaw iżommu l-istabilità tal-istituzzjoni. Issa din tiġri anke fi żmienna li l-istruttura dejjem tipprova toħloq il-bilanċ biex toħloq anke xi drabi kompromessi. Però l-effett ta' dan x'kien? Hawnhekk għalkemm il-Kajfa qal aħjar imut il-bniedem wieħed biex il-poplu jiġi salvat, għalkemm hu l-intenzjoni tiegħu ma kienx awtentika li dan jagħmel dil ħaġa biex Ġesu jmut għall-oħrajn, però fl-aħħar mill-aħħar l-Ispirtu nqeda bih kif jgħidilna l-istess Vanġelu biex il-verità toħroġ. Għalhekk jew nitolbu l-mulej biex l-ewwel qabel kollox aħna nkunu kapaċi narfu l-verità. Narfu l-verità u nħallu l-Alla ikellimna fil-qalb tagħna. U l-vers ta' qabel il-Vanġelu jagħmilna ċara l-mod kif. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom u ġeddu qalbkom u ruħkom. Li bil-mod il-mod dejjem irridu nibqgħu inġeddu l-qalb tagħna u r-ruħ tagħna. Nibqgħu nħarsu lejn il-mera biex it-tajjeb l-għandna nsaħħuh u l-ħażin anke jekk għamilni aħna stess inwafquh neliminawh. Naħarbu l-okkażjoni ta' dnub. Ekkum il-banda l-oħra nħallu l-Ispirtu jaħdem f'kulħadd mod individwali. Jekk issa nidħlu għall-passjoni ta' Ġesu minn hawn ftit ġranet oħra. L-Ispirtu Santu jaħdem f'nies differenti, b'modi differenti biex il-pjan tal-missier jintlaħaq. Il-pjan tal-missier kien li Ġesu ikun is-sagrifiċċju li jinqatel għal maħfra ta' dnubiet. L-iskop ma kienx li joqtol l-libnu, id-dinja u ċ-ċirkustanzi rrifjutawh. Però dak u dak li għamlu ma' kull min u l-verità, dinja ta' bodkom jgħidilna Ġesu. Però fl-istess ħin imbagħad minn dan il-misteru kbir tal-mewt, il-passjoni, il-mewt u mbagħad wara l-qawmien ta' Ġesu nistgħu narfu l-verità l-aktar essenzjali tal-ħajja tagħna li fid-tbatija jista' jkun hemm sens, meqqet ibati jista' di tbatija joffrija għall-oħrajn u niftakru wkoll li ma' tbatija dejjem hemm marbuta l-glorja kemm f'din il-ħajja kif ukoll fil-ħajja li ġejja. Għalhekk għada jekk Alla jrid nibdew il-ġimgħa mqazza, ejjew nitolbu l-mulej l-intenzjoni tagħna llum li matul din il-ġimgħa nidħlu f'aktar f'dan il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu li hi l-akbar storja tal-umanità. Din is-sena bħas-sena li għaddiet se ngħixuha b'mod aktar tranquill, grazzi mulej, m'għandniex ħafna aljenazzjonijiet ta' ġiri, ta' shows, ta' affarijiet li itelfuna aktar milli għenuna jintaqgħu mal-misteru. Ejjew nieħdu dan iċ-ċans mhux billi noqogħdu id-dar ma nagħmlu xejn jew noħorġu dawra fil-kampanja biss, imma nagħmlu l-impenn tagħna biex matul din il-ġimgħa tal-inqas naqraw ftit il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, jew tal-inqas naqbdu film forsi ma' wliedna man nepotijiet u naraw xi film fuq il-ħajja ta' Ġesu biex dan il-misteru li qegħdin ngħixu ikompli jidħol fil-ħajja tagħna. Il-mezzi huma ħafna. Kulħadd għandu l-mobile. Tista' tidħol fuq il-mobile taqra biċċa mill-Vanġelu. Tista' tidħol fuq il-YouTube u tfittex xi film fuq il-Netflix hemm ħafna. Ejjew nitolbu l-mlejjatina d-dawl biex matul din il-ġimgħa verament nintaqgħu ma' dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw. Jiġifieri mal-episodju mal-ħajja ta' Ġesu. Fiskiet nitolbu fuq dan.
U tal-Eżis jew issa resqu talbit tagħna lill-Alla l-Missier li dejjem jismana. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet, għas-Saċerdoti. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll qegħdin nipparteċipaw f'din il-Quddiesa. Kompli mlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u għenna ngħixu aktar dan il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin ukoll għal dawk kollha li qed ibatu, mod speċjali dawk li għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-Missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbut bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Dejk is-sagrifiċċju huwa tifħir u glorja ta' ismu tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Magħmudija. Aħna u nistqarru ismek. Ilqa l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik. Wa'mel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvana, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobb sradd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal,
ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familji Rapa u Borġ, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Senatikum maneda men ġdid li tħobbu l-Alla u lil-xulxin min dan jarefukom lil-kol jinithom tiegħi jekk tħobbu l-Ahwa kif ħabejtkom
Asleti sija misir għaddis biex inti seba li benetijek għax din il-ħajja li jarfu l-koll ilek biex dawk li tajtni jiexu il-koll ilek jisir għaddis ħarisom fismek dawk li tajtni nitlob għalihom kif intbatlili hekk inni batlilhom għax inħabbethom kif ħabbetni u għal dawk kollha li jemnu fiha kif inti fija u jiena fik hekk huma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċax. Bejjew is-saħut il-eżiż tagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma li ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, inti tiġi fija spiritwalment. Ejjandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċakontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imlikiha l-om dejn bila fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blu